Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej nieda l-istrateġija tal-politika barranija ta' pajjiżna li tnediet mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet hekk kif nieda dan id-dokument għal proċess ta' konsultazzjoni. Din l-istrateġija hija bbażata fuq l-interessi u l-prinċipji ta' pajjiżna bħal newtralità, is-saltna ta' dritt u s-sostenibilità. Dawn il-prinċipji huma msejsa skont il-Kostituzzjoni Maltija. Il-Ministru Evarist Bartolo qal kif l-għan prinċipali ta' din l-istrateġija huwa li l-politika barranija ta' pajjiżna isservi l-interessi tal-Maltin waqt li tippromovi it-twemmin, il-kultura u l-identità tagħna. Dan id-dokument huwa msejjes fuq 3 miri strateġiċi li huma l-prosperità, il-promozzjoni tal-paċi u s-sigurtà u d-dialogu. Aħna pajjiż li nbigħu kollox barra, kull ma noffru jixtruh il-barranin. Jekk iridu t-turisti jridu jiġu minn barra, jekk iridu nesportaw il-prodotti tagħna jridu jixtruhom nies ta' pajjiżi oħra, jekk iridu nixtru l-ikel nġibuh minn barra, l-ħwejjeġ tagħna, nimportaw kollox. U allura ir-relazzjoni tagħna mal-bqija tad-dinja hija xi ħaġa marbuta mal-ħajja tagħna ta' kuljum.